Issuġġerixxu djenza minn 18-il sena il fuq. Father Robert, illi nafu minn mindu kelli for. Mux jers, imma manz, għax ommu u ommi kienu l-ibstar fl-imkien. Alla jaffrila l-ommi, u għanda xjaffrila, Għanda. Fini, tibdix tidħol libs. Illum jensa nirrakkonta, issa meta mistek inti rakkontentu, right? Għankompli għaxek jibqa jgolek dan sa jwaqfu għolna Super One. Jena u l-Bobby għaxek najjatlu. Tista' tgħid li għamilna affarijiet żgħar flimkien u affarijiet ftit kbar bħal meta fqajna l-karozza tal-Pipe. Kelli nagħti 100,000 euros lil-Pipe il-gangster tar-raħal minni ma jridx ikollok xi tajt miegħu lil da, Għamilt minn kollox biex ġbartom importajt l-imbit. Labt fuq iż-żwiemel koroħ. Kabbarna l-ħaxixa u knisja sħiħa ġitħara, għax ribna l-inċez mal-ħaxixa. Father Robert dejjem kienem malija, Da barra l-life tijaj. Kont ma wahda Kathleen u din zarmatni ħaj. Imma mbagħad b'xi mod ħlest minna u spiċċajt ma di. Il-Bobby. Fl-istess jum li żewwix ta' tajt id-dall l-Ernest biex naqta d-dejn. U l-ħanqas temmena x'kien ħarraj. Ups, sorry, issaqtawa di. Il-mara tiegħi kienet saret Prim Ministru ta' Malta. Grazzi tal-fiduċja li urejtu fija. Inwiedkom li se mmexxi dan il-pajjiż bum il-tagwira. U allura se nibqa' naħdem biex inżomm dan il-pajjiż dejjem ma' men insomma, ta' Malta. Ir-raġel tal-Prim. Issa jekk kont naża qabel, araw illum kemm se nkompli naża. Imma żomm ftit, lura fuq Father Robert. Biex nispjegalkom għaliex Father Robert qed jikolla ġin bis-salvaġġ, naħseb irridu mmorru lura għall-ġurnata tal-ħatra. Jiena Darlin Orlando, naħlef solennement li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza. Alla taħħax kieku tiegħi. It-tmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni ta' Malta. Għadek il-bajru. Kien sabiħu, waħda bħala li jizun. Dak waħda tal-qamel. Grazzi. Kemm tiffirmaw? Inti warrajt qalbi. Qalba ħatiqa. Skort tiderim qabżal bħalha. U għadak kemm mutannek x'bajru ta' gara biex jinferma l-President. X'affari, dak Chief of Staff sebte. Mill-segbat u għat l-Penny biex jgħodlu Chief of Staff, għagħin jgħadik żgur ta'. Issa l-ħatrit narawhom wara, il-pin intih xi ħaġa żgur daqskemm ħadem. Is-sejjaħ ħamru nsellmu lill-pubbliku man barra. ċekja l-kużak malo, għax mala joħroġ sellem il-brigadier. Noħorġu selmu? Sur President. Leħet, araħ il-wili xin istirat. Mux naraw li ħallini, serjina jgħid namel da xol kollu waħdu ta' ma jistax ikun kull xogħol li jibda bin nirrid nagħmlu jien, nitfen, noqtol, nidej, nirda. U jaqfeqret. Maħna, oħra, binni, neqret. Dan għadu ħajta. U bad biex ta' xaqa. Ma jkunx jistaw b'mutux nagħmel nisparalu. Oj, għara ma tħamilġiex it-tapite. U bil-ħaq fuq, hemm iż-żajrijiet, għara ma tqajmux. Ukoll. Injection. It-tfalu li trid, basta ma tħammiċ u ma tagħmel storbju. Se ta' saqbat nitfalu jien. Walla. Ġien tħobbu l-ġinn int. Ifimni. Ma naħseb joqtlok xi ma jġinnek, Ġinnek fimt. U naħseb jien santant nejn.
Aħjar issib lil xi ħadd tal-miegħi għax jien ħan iġġinnen. Good afternoon, sir. Mandam nitu xwer. Titkellimx bl-kef ħalqek. U inti għafdaqsek. Fiex aħna fl-investigazzjoni tal-pajp? Għallina l-plumber minn lajjella ġeja mem, għalek esu dranaċ qed jibda jfur bil-mod il-mod. Id-dranaċ minn ħalqek ħireġ, il-pajp mux tal-bathroom. U int biex qed titħab, arja bis-sandek. Ranna l-arja. Dan id-dipartiment huwa l-ar dipartiment tassa li qatt kelli għas kapaċi toqgħodu ma' roundabout. Le, titfonix ma' roundabout stali li għax jistorduni. Vera, xibdaw jasbuħ il-roundabout, tiskanta. Illum ħajkollna wieħed ġdid. Idħol Graham! Yes, ma'am. Graham ħajkun undercover fuq l-investigazzjoni tal-pajp u jagħti l-informazzjoni lilkom. Imma mbagħad meta tkun tistgħid li naqra meta m'hemm għax tiżdix ibbukket dak il-ġimgħatej li kont kellimtek dwaru. Stop leaf qabel ma naqbdu l-pajp. Kont ħansifer. Ekka zejjer. Disneyland. Disneyland? Stajjer tamma Disneyland hemm kjusem. Jek trid esperjenza Disneyland, l-identity Malta mur l-istess kjus issib. X'nagħmlu? Nibdew naħdmu? Ġodejjaqni da. Kemm li naħdem il-korp, kieku qatt xi darba ednija xuxin dil-biċċa ta' xogħol. X'nagħmlu? Nibdew naħdmu? Min tanġranet illum ġiet tmudi. Hemm moħħti qed tieħu l-ġurament u ma nistax nara. Illum ġiet tmut. Fader Robert, imissek tisħita fuq is-sodda tal-mewt u ħatoqgħod taħseb fil-ġurament toħtok? Mulej, feddej tagħna. Naħseb ħallieta. Veru? Jwa mietet ħabbur nara l-ġurament. Fader Robert, erġa' poġġi. Għadaw, ejja, erġa' poġġi. Ara ma tidajx. Jien ma ridajx. Ejja ħankom. Din id-dilka li diġà dliknieki hija mqazza. Isma' hija x'ħaddejjaqni ta' issa toqgħod tonfoħ. Mur, itlaq, mur ara l-ġurament toħtok. Mur. Għaxen jgħidu għan kifini, kieku hemm il-Juventus, l-istess nagħmel jien. Mo. Veru? Mo. Grazzi, Sur Kappell. Mo. Għatjiba u l-ħnina tiegħu. Isma' Helen, hi. Għax dwar daqsxejn it-testament tiegħek. U rajt illi ħallejtu daqsxejn vag it-testament għax kien hemm miktub illi ħalli kollox il-Knisja u hekk allura jkun jista' jieħu kollox l-isqof. Issa jiena dortu naqra u rranġajtu ftit ta' u kull ma niżilt ismi u isem il-parroċċa ta' Sant'Antin. Issa kull m'għandi bżonnok tiffirma li daqsxejn hawnhekk ara. Helen! Kol ma... Ħammut. Xit mot, ġib idek raw. Le, mux issa. Tista tmut. Mot. Slim għalik, Marija, bil-grazzja
Għaxkina tajnijom, viva l-Prim Ministru! Viva, viva, viva! Don, ugu mux bal-partit liħor kien. Femek minn għalija, ma naħseb d-darba maħnejet, u ismon baddak nejdu l-wara ġax ma tanċiħu dak. Viva! Għajnetu selfie t-li aħna. Xerux għal? Għallek biex noħdu selfie. Leta, selfie! Jiena s-self ma nħobbux, ma nħobbx l-selfie. ċafċaflu tom, ċafċaflu. Għawin nies da. Grazzi, grazzi. Viva l-Prim! Dak il-mobile għandu kamera tajba. Embe serja naf kemm jiswa da ejja, stilla ħanġibek. ħames minuti u għadħlu, Baqalu mil-miliet sa' Samblas ħanżommuħ. San Stefnu dak, San Stefnu. Stefnu? Tal-Bawzer! Għaw Stefnu tal-Bawzer, Stefnu! Il-maduma xwaħdaħa. Dak daqqala tajba, daqqa. Għaw, raxxet jokrob. Kemmu sventurat. Minem il-mara il-Prim Ministru kella biċċa xogħol kbira. Dik illi taħtar il-gabinet. Kabinet dik, Willy, mux gabinet. Bini, ħallini naqra men jenet nirrakkonta x'nawweġu li kim nieħrek. James għalija jew l-intern, dak għandu l-esperjenza. Kien soldat ukoll, Iva ta' naqbel. Isma, jekk tal-finanzi għadek ma sibtux nidħollejja. Ajma, għal-bidejja nsibek biex id-daħħa. Inti l-importanti li tieħu ħsieb li taqdir rwol tiegħek. Dak l-importanti. U x'inhu dar rwol tiegħi? Li tagħmilha tar-raġel tal-Prim. Tmur magħha. Fortam sewik minimum, Le, qalbi, mhux jekk riti fis-ser, ġifieri li tiġi miegħi kull fejn ikun hemm bżonn, kull fejn immur jiena. Dejjem. U li ma tagħmilx ċuċati. Illi jistgħu jikkompromettu l-karriera tal-Prim u anke r-reputazzjoni tagħha. Qalbi, il-bina għantu xi ħaġa. Il-bini minn il-bini. Il-bini ħabib tal-Willy, ena ħafna waqt il-kampanja, nixtieq il-pożizzjoni mija jixraqlu. X'jaf jagħmel? Skontu x'jaf jagħmel. Il-bini? X'jaf jagħmel? Il-bini jaf jikol iċ-ċirjos minn ibn jieħru. Jaf jiffalsifika ċertifikati kollha ta' twelid tal-mamudjan tal-ewwel fil-eżamenna, Jaf jieħħekinja, ħakka kollhom bżonn eżempju, tieħħekinja il-Putin jew lil-Bajtin tal-Amerika jaqdikom dak ta' bravo. Kont qed naħseb forsi jiktib lil speeches. Speeches bis-serjetà jew il-pitkalija nitfgħu jew qalbi. U lex il-pitkalija? Ikun jippreparali id-diskors li nkun rrid nagħmel. Diskors? Inti l-Prim ta' mhux tajt li trid affarijiet daw da xogħlu. U le, imma importanti li ikollok l-speech preparat qabel ma tmur tagħmel xi diskors. Kemm jimbrombi l-ewwel ġurnata u diġà qed nivvintaw il-pożizzjonijiet ġobbi tal-ġejjin. Ara, għajk liġi jkellimni, liġi jkellimni u nara. Għawjen, nitkellmu jew. U għanna bżon nitkellmu naqraw ġew. U s-sigurtà għax din għad jaqbodu jidħol hekk kif ġipu laħaq, mettu ġofni xejn. Kemm hawn sabiħux. Ija sami ħafna, dak l-ustja monument ma nafx ridu jgħidu bih kemm u krajl bija l-vedu ta' sabiħa da. Pux, taf li deġa qed inħoss ir-responsabilità. Il-pis deġa qed inħossu fuq spallejja. Għasa pora jien għand n-nervi trozqajja mejti. Isma sewa kien qatt jgħid Frederick. Sambiħunix kemm id-dijani, nistaw nkeċċu dejwan il-dak. Iva qalbi naf, imma tajjeb xogħlu u kif kien qed jgħidu. Għandi bżonn il-xi ħadd bħala security u xi ħadd bħala driver ukoll. Security u driver? Ħalli fidi għax naf xi ħadd jien. Ħallitna. Issa, minn hawn fidejk fader Robert. Għax jiena rrid immur sant in-notar u mbagħad immil Juventus u rrid immur sal-klabb, ejjin. Għant il-notar ser ta' għant il-notar. Jimmi,
Inti kif ma tinbidel qatt? Tista' tgħidli kif ma tinbidel qatt? Il-ħin kollu moħħok b'ħadd ieħor fejn sejjer xa jagħmel, imissek tisħi, issa ħar. Aqbad il-libsa u l-ibbisila, ha? Ejja ħallibisa. Mela jien, min? Jien? Jien ħallibisila, miskina m'għandha l-ħadd. Ejja libbisa. Hello. Hello. Hello, Ron. Rajt xi ħaġa? Le, ma rajtx xej, u nispera li ma narax. Kienet sabiħa. Kienet sabiħa. Le, ifimni, anzjana ta' 60, 65 forsi, ma kienx ħażina, ġifieri ħadada da żomma. X'inti tajt? Għaċ-ċerimonja qed ngħidlek ta'. Għal-ċerimonja tgħid, ejja rajtek biċċa ħirġa fil-gallerija. Kollox mar tajjeb, u inti kellek ġurnata lively. Lively, mhux il-kelma eżatt għax qed ngħidlek qed nipprova nlibbes anzjana bħalissa li mietet, ġifieri lively mhux il-kelma. Tlibbes anzjana? Mela dak xogħol ta' qassis. Nifhem. Mhux essaċ, hija xi ħaġa li jkun waħħalli l-kappillan. Insomma, ħanata, għax lest fl-aħħar. Kompli. Ejja, bil-lest. Bil-maqlub li b-bistila, bil-mnalla ma ridajxin. Erġibda. Għal-ħanżir, s-samlet iċċetatni naħsed għal-karozza. Insomma, oktopus, sorry. Jena ġibtekaw, għax issa li għandi naqa saħħa. Għandi biċċa xogħol tajba għalik għal-bniedem illi ma jibża minn xej non pawrare. Okay. Mela, inti titkun hands-on fuq dal-ġob. U hija blijem naħdu. Inti ħadkun il-bodyguard u id-driver tal-mara tiegħi, il-Prim Ministru ta' Malta. Nona patenti. Iwa, kif jaħasra semmejtlek li tkun id-driver tal-Prim Ministru tisemmu l-patenti? Patenti, licenzja. Għallik bil-licenzja. Where there's a willy, there's a way. Kom ta' pin? Kom ta' maw xej. Da biex naqab il-mot. Ija xaw il-marċ fidri. Għara, serjeta kif tiċċajta naqamakom tal-politika ma nafxin. Issa meta naslu l-airport, aeroporto, tista' jidħol mill-VIP. VIP. Entrares, Vips. Il-marelli kemm suq bil-mod, ħanina. Ħanina qalbi, ja ħasra, dak għandu idej waħda. U iżom l-istening bija u xi kultant darba fil-jaqla bil-għed, dik kollha u x'affarijiet daw. Drive. Rawna? Ma ngħidx ta'. Tajjeb, jekk il-pjali għandi f'moħħi jirnexxi, il-Willi ħemilni senjur. Aha, tajjeb. Ejja, ġor ħammorru, tlaqna. Ġor. Ejja. Ejja, ġor. Taf naqra excited jien. Excited? Għax għatma fil-Vips, missa tijaj il-prim. Laqasieta, liktar, dejr tijaqat. Ma nafx kif tas-sogra jena xieħu break driver għaw tal-aeroplan u taqbu l-aeroplan b'dak li mniħed u ma nafx kif ħajtellawk. Dak kif ħajħalluk titla b'dak l-istrument bil-ponta.
Naħseb li ser tiddejqu tistennewni, għax ma tmurrux tieħdu diner inti u l-pini sa' kemm l-estim il-Parlament. Ara, ħan far tal-Ministeru. Teżaġerax, Jien, nesseġera, jien għal-willi ta' love you. Feħmur Niklu, ħajjiklu għajnejna il-Red Lights District tal-Belġu mejja. Ejja, benejja. Dawwarni. Issa. Iwa ġara, bin. Il-patati għaw ġew ħax-xemx. Jaħirqu l għajnejk. Għaw sabiħ, Isma, għara ma tajt il-ħat li ġibtek għaw. Għaxoj, brasak id-dowr. ċat ixrob? 20 euro għandijem. Birra? Mela ħna tal-birra. Aħna vibsta. Champagne, Għaddijela, għaddijela, u il-kartretta għaddijela, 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 u il-kartretta għaddijela. Għaw ix-xogħol, Dak mux il-pipe. Dakku, morru kelmuha? Le, mux ħankelmu il-dik, morru nkelmu jena. Għamil int, imma jek ħad kellima. Ħul kard, u tinsiex, għaddijela, għaddijela, u il-kardit għaddijela. Fejse, jene. Nara, l-Ernest insieħ bil-pipe. Le, jitmur li xejn idejħ, għax bħal s-sejt jilab u ma jkun zirħat idejħ xejn jilab, għax jgħid li jismistuħ. Bisserja, ta' dak sieħ, ta' Le, ta' Għallejnek, kwiet! Sieħ bil-pipe! Għad kwieta. ċetta, għamil. Mux nil-abijat. U kif sejjer? Tajjeb ħafna, ġerbat 25,000. U għadna ma tlifx wahda. Sirreja. Għanilab. ċatam, mux ħantelfek, mux ħantelfek. Għanilab kollox fuq il-for. Le, for! Ġubra! For bet score 7 in heaven, isma minni. 7. U ma tarax daqs kemm inti għabbint. Kollox fuq il-for. Tlen tisketni, evora kaxkru l-barra. Għadġin, skolta Mela t-pejjeb. Le, ta' imma fil-films, fil-xen tal-saqin tal-biza, dejjem jpejpu sigaretta l jinqabbattu. Willi, tellifna 25,000 euro. Kif ħanamlu? Jinnaf ma għalġaw nibdew bis-somon bil-25,000 euro jgħat. Għara l-Willi bada ntawi, għal kem fija? Karta l-Ministeru. Tajjeb, il-flus daħdu għamminen. Għana ma jfettilekx, għax toqtolni l-mara. Toqtlok il-gvern, tuqqaj kisir jaf kulħat, mela toqtlok. Darba tidher ħafna minn darba l-oħra u li jowx. Zom, sur pipe, mux dejjem ranġajna, inti jomlok il-25,000, inti jomlok ximur. X'namel se noqtlu kif qed inbrasil xej. Namel Brussels sprouts. Nistaw ta' emma mejjed ma jiswir għal xej. Sejna kif qed jitħaddet erna se tjoġobni kieku mejjed ma niswal xej, is-sista mhux hekk. Ara, għal din darba għandi strateġija differenti. Flok ittihom li flus, tagħmilhom li pjaċiri. X'taħseb? Wertit, anzi kważi qed issir wis-soft. Tinten, il-bicċa, tinten. Mhux bil-fors dak li mnieħen int. Ixhom il-maluq ta' Witilajn minn Brussels. X'ta tagħmlu? Taċċettaw? Naċċettaw żgur għal si offerta li ma tistax titlef. Tajjeb, mela meta ninżlu Malta, nintaqgħu ftit u nitkellmu. Tajjeb? X'nagħmel tielu ser? Tielu ħammorru, tielu. Alright, xorta tinxomma tintendi. Imma daktor tiegħi. Għax bil-biża' ħrajt ftit taħti.